Wara diversi drabi li fihom għażel li ma jidirx quddiem il-qorti fil-kawża ta' libell li fetħet kontrih il-membru parlamentari tal-Gvern Rozzien Kutajjar, l-ex chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Marka Milleri, llum tfaċċa għas-seduta quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Madankollu għalkemm kien mistenni li jixed huwa għażel li ma jagħmilx dan wara l-avukati difensuri tiegħu qalu li qabel ma jixed rridu itellaw l-evidenza. Il-qorti aċċettat it-talba ta' Camilleri biex tordna li tiġi esebita email dwar prenotazzjoni ta' vjaġġ barra minn Malta li allegatament kien jinvolvi isem id-deputat Kutajjar kif ukoll is-suspettat ewlieni fil-każ ta' Caruana Galizja Jorgen Fenek kif ukoll korrispondenza oħra. Għaldaqstant ordnat lill-investigatur ewlieni fil-każ ta' qtil ta' Defni Caruana Galizja, is-Supretendent Keith Arno biex ifittex għal din l-email fil-baż tad-dejta tal-każ ta' qtil. Madankollu il-qorti ma laqatx it-talba oħra ta' Camilleri biex tordna li jittellu ċets bejn Jorgen Fenek u d-deputat Rozzien Kutajjar li għamlu parti mill-evidenza li nġabbret fl-investigazzjoni dwar il-qtil. Il-qorti qalet li l-pulizija ma setet tintalab tixed dwar evidenza esebita fi proċeduri kriminali u li biex dan isir ikun hemm bżonn il-permess tal-qorti kriminali. Il-kawża se tkompli tinstema' f'Settembru.